Give Cancer Debut. Dan huwa l-messaġġ li ser ikunu qed iwasslu l-plejers tat-tim nazzjonali tal-futbol tan-nisa sabiex iqajmu aktar kuxjenza dwar il-kanċer tas-sider matul ix-xhur ta' Settembru u Ottubru. Waqt seminar organizzat mill-Malta Football Association b'kollaborazzjoni mal-Fondazzjoni Action for Breast Cancer, l-Iskwadra Nazzjonali tan-Nisa u rappreżentanti tal-klabs ġew marfa dwar is-saħħa tas-sider u ħajja b'saħħitha minn infermiera speċjalizzati. Dan is-seminar wassal biex il-plejers jgħaddu lil pubbliku numru ta' messaġġi dwar il-benefiċċju tal-eżerċizzju fiżiku għal kwalità ta' ħajja aħjar. Kif ukoll l-importanza ta' dijanjosi u trattament tal-kanċer tas-sider fost in-nisa kif ukoll fost l-irġiel. Marija Mifsuti, deputat segretarju ġenerali tal-MFA, qalet li l-futbol huwa l-aktar sports popolari fl-Ewropa għalhekk huwa mezz importanti biex jispira u jqajjem kuxjenza dwar din il-marda errieda. Dawn il-messaġġi ta' kuxjenza se jitwasslu mill-plejers f'numru ta' attivitajiet pjanati f'Ottubru fosthom il-logħob internazzjonali tat-tim tan-nisa kontra l-Iżrael u d-Danimarka, kif ukoll matul il-logħob tal-kampjonat BOV Premier u l-kampjonat ta' taħt is-16-il sena.